Barra il-każ li aħna ikkonfermajnilkom tard filgħaxija l-bieraħ matul il-lejl kellna 5 każi oħra li huma pożittivi u b'hekk aħna għandna 18 il-każ li huwa pożittiv. 5 każijiet ġodda rriżultaw pożittivi biex bekk f'Malta un total ta' 18 il-każ ta' COVID-19. Il-każijiet kollha ħarġu wara li persuni rritornaw lejn Malta minn pajjiżi infettati bil-coronavirus bekk il-każijiet kollha huma importati. Malti ta' 33 sena testja pożittiv għal coronavirus wara illi ġie lura marit mill-Irlanda. Fil-fatt, l-awtoritajiet tas-saħħa Maltin ikkonfermaw illi dan ir-raġel kien marit anke fuq it-titjira. Każ ieħor hu ta' raġel Malti li ġie lura minn Barcellona fid-9 ta' Marzu. Raġel Russu li għajx Malta wkoll ittestja pożittiv għal COVID-19. Ir-raġel jaħdem f'kumpanija privata. Koppja li huma mill-Italja u minn Hong Kong ittestjaw pożittivi wkoll. Tard bil-lejl kien ikkonfermat il-każ ta' studenta Maltija ta' 19-il sena illi r-riżultat pożittiva għal COVID-19. Tritfajla laħqet marret għal lezzjoni waħda l-Università. Hija waslet Malta fuq flight minn Brussell l-istess titjira li abbord fuqha kien hemm każ ieħor imħabbar ta' COVID-19. Mill-ewwel indunajna li aħna kellna din il-persuna li ġiet minn Brussels kienet fuq l-istess flight mal-ieħor. Dawn kienu qegħdin situated il-bogħod minn xulxin, ma kienx hemm 2 rows bejniethom, kien iktar ir-rows. Bekk f'ġimgħa waħda kellna 18 il-każ ta' coronavirus f'pajjiżna, il-koll importati bit-3 mill-aħħar 6 każi ġejjin minn pajjiżi fejn il-Gvern Malti għadu ma daħħalx travel ban għalihom fosthom ir-Renju Unit. Meta mistoqsija dwar l-screening fl-ajruport fid-dawl illi tal-inqas persuna waħda għaddiet mill-ajruport bis-sintomi tal-COVID-19 u saħansitra marret ix-xogħol, il-Professur Kawċi qalet hekk. Fakkarkom naqra dejjem konna qed nenfasizzaw li inti meta għamilna l-airport screening tajjeb u l-screening fil-portijiet, dak jista' jaqbad biss dawk in-nies li għandhom id-deni dak il-ħin. Mhijiex xi ħaġa li aħna ħanejdu żgur dan il-persuna m'għandux virus, m'hemm l-ebda mezz li inti tkun tista' tiċċekkja. Intant, skont il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri, Għawdex għadu ħieles mill-virus. Ta' filwaqt li tul il-ġurnata tal-ġimgħa il-Gvern ħabbar illi il-bereċ lokali jingħalqu b'effett immedjat filwaqt li daycare centers madwar il-Gżejjer Maltin ukoll ser ikunu qed jinżammu magħluqa. Fi żviluppi oħra, l-Partit Nazzjonalista ippropona tnaqqis temporanju ta' 50% fit-tariffi tad-dawl u l-ilma għax-xahar ta' April. Fi stqarrija maħruġa mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar l-enerġija u l-maniġjar tal-ilma David Aġġus, mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar it-Turiżmu Robert Arrigo, mill-kelliem tal-Oppożizzjoni dwar is-self-employed, in-negozji żgħar, il-kooperattivi, il-bidja u s-sajd Edwin Vassallo, il-Partit Nazzjonalista ippropona dan wara li fl-aħħar jiem rajna tnaqqis konsiderevoli ta' kważi 30% fit-tnaqqis fil-prezz taż-żejt. Dan it-tnaqqis għandu iservi ta' inċentiv lill-Gvern sabiex jgħin lill-familji tagħna bilan illi jirkupraw minn din id-daqqa.